Fl-aħħar jiem membri ta' kumitati sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista ilmentaw dwar il-fatt li m'għandhomx vot fil-Kunsill Ġenerali tas-Sibt. Kien hemm min staqsa kif jista' jkun, iżda dawk li jafu kif jaħdem il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista spjegaw ma' One News li s-sistema ta' kif jinħattru l-membri tal-Kunsill Ġenerali hija waħda li tagħti lok għal dawn it-tip ta' problemi. Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista għandu madwar 1200 membru. Dan huwa kompost mill-membri tal-Eżekuttiv tal-Partit, il-Grupp Parlamentari, Kunsilli Lokali u membri tal-Kumitati Amministrattivi, rappreżentanti tal-Kumitati Sezzjonali u l-Lokalitajiet u l-Kumitat Reġjonali ta' Għawdex u t-taqsimiet fosthom tan-nisa u żgħażagħ. Membri wkoll il-kandidati fl-aħħar elezzjoni ġenerali, fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u dawk kollha li servew bħala membri tal-Parlament, MPs u uffiċjali tal-Partit. Iżda huma r-rappreżentanti tal-lokalitajiet l-iktar li għandhom membri. Hawn isir dak li joħloq il-konflitt. Kull lokalità irrid ikollha kunsillier għal kull 500 votant fl-elezzjoni ta' qabel biex lokalitajiet kbar ikollhom iktar rappreżentanti. Dawn il-kunsillieri jintgħażlu b'mod dirett mill-kumitati sezzjonali u għalhekk ma jonqsux il-kwistjonijiet dwar jekk l-għażla kienx ġusta u dwar jekk kienx hemm lob minn dawk li fil-partit ikollhom il-kontroll tal-affarijiet. Li żguru li l-mod kif intażlu din id-darba wassal biex membri tal-istess kumitati sezzjonali baqgħu barra u nibtet l-allegazzjoni li madwar 200 membru tal-Kunsill Ġenerali baqgħu mingħajr id-dritt tal-vot. Tiġi kalkolati li hemm xi 200 vordi li kellhom dritt tal-vot u għal xi raġuni 700. Li xhum Jew 1200 xaġek. Le, hemm mill-lider hemm issa jkun żbaljat. problema tal-Partit Nazzjonalista, però. Le, mhux problema xejn, għax hija problema li kellhom dritt għal-vot u għal xi raġuni oħra bħala kunsillier qed nitkellem. Allegazzjoni li sa issa la kienet spjegata u lanqas miċħuda mill-Partit Nazzjonalista.